Il-bniedem jipproponi u Alla jiddisponi. Kimi kien iħobb ħafna jmur l-iskola għax hemm kien jiltaqa' ma' ħafna studenti oħra sħabu u jqatta l-ħin magħhom. L-aktar li kien jieħu gost bla dubju kien fil-break għaliex seta' jiġri u jilgħab fil-bitħa. Il-ġurnata tal-lum kienet aktar mistennija mis-soltu għaliex l-għalliema kienet se toħodhom ġita barra mill-iskola. Kemm kien ferħan Kimi. Għam minnu fih mis-sodda sabiex ifittex jilbes l-uniformi tal-iskola u jħejji ruħu sabiex imur bil-van bħas-soltu. Malli mar jiftaħ il-purtiera tat-tieqa tal-kamra tas-sodda tiegħu ra li kienet ħafna xita. Il-mama telet fil-kamra tiegħu sabiex tgħinu jilbes u rat li l-Kimi ħares barra mit-tieqa imdejjaq jara x-xita nieżla. Hija ndunat għaliex kellu l-geddum u qaltlu li jekk ma jmorrux il-ġita llum setgħu jmorru darb'oħra. Kif jgħid il-Malti, il-bniedem jipproponi u Alla jiddisponi. Iżda Kimi ma rridx hekk u xtaq li x-xita tieqaf sabiex ikunu jistgħu joħorġu. Mar l-iskola u minħabba x-xita li baqgħet nieżla qatih baqgħu jitgħallmu l-lezzjonijiet bħas-soltu fil-klassi. Kimi bidwejjaq kien u bidwejjaq baqa'. Anki meta ġie lura d-dar u sab lil ommu tistennieh. Ommu tagħtu l-ikel li kienet lestitlu għal meta jiġi mill-iskola. Huwa jiekol, il-mama ġabet rigal li kienet ħbiet fil-bank tal-kċina u tatulu. Wiċċ Kimi jinbidel u feraħ ħafna bir-rigal. Hija għamlet hekk għaliex kienet tiddejjaq tara li l-bina mdejjaq. Kimi feraħ aktar, hekk kif hi qaltlu li mill-iskola nfurmawha li l-għada dejjem jekk ma tkunx ix-xita kienu se jerġgħu imorru għall-ġita li kienu ppjanaw. Baqa' jiftakar kif qartlu l-mama li l-bniedem jipproponi u Alla jiddisponi. Tifsira. Wieħed jista' jagħmel diversi pjanijiet ta' kif se jqatta l-ġranet tiegħu, iżda kollox jiddependi mill-elementi tan-natura, speċjalment għal attivitajiet il-barra mid-dar. Alla jiddeċiedi meta tinżel ix-xita u toħroġ ix-xemx, mhux il-bniedem.